Fil-Kamra ta' Dmuħ, is-Sagristija tal-Kappella Sistina s-Suttana l-Bajda jelesta hemm 3 isien. Il-Papa elett se jiġi hawn wara li jġib iż-żewġ terzi u wara li ġie mistoqsi jekk jaċċettax li jmexxi l-Knisja Kattolika u x'isem sa jieħu. Hawn mbagħad tikber l-istennija tħabbira ta' minnu l-Papa l-ġdid mill-Gallerija tal-Bażilika ta' San Pietru. L-erba' jibda l-konklavi, il-Kardinali 133 jinsabu kollha Ruma. Kull kardinal miegħu għandu abbinat numru, dak tal-Kardinal Awċi Mario Grech u l-120. Maluq il-kapitlu Franġisku il-Knisja Kattolika l-Vatikan teħejju ruħhom propju għall-konklavi lejla bejn it-3 u l-4 il-kulleġġ tal-kardinali, il-kardinali elettori issa jġorru propju għal Casa Santa Marta biex għada jingħata bidu propju għal dan il-proċess. Hawnhekk mill-ġdid kif rajna anke fil-funeral tal-Papa Franġisku, sigurtà stretta tant li hawn mal-4,000 u għasmat li sa jkun hawn mal-4,000 uffiċjal tas-sigurtà żamma tal-ordni mal-5,000 ġurnalist akkreditat u anki s-sistemi tal-telekomunikazzjoni hawnhekk l-apparat fil-Vatikan jidher li fis-sigħat li ġejjin issa jkunu anke jiġu diżattivati segretezza massima. Il-kolleġġ tal-kardinali hu diversifikat ħafna, jinkludi kardinali minn kontinenti differenti u bi sfondi pastorali varji. Fost l-aktar ismiet mitkellma fl-aħbarijiet internazzjonali sa lejliet il-konklavi mis-Segretarju tal-Istat tal-Vatikan, It-Taljan Pietro Parolin, il-Patriarka ta' Ġerusalem, It-Taljan Pier Battista Pizzaballa, il-Filippin Luis Antonio Tagle, l-Amerikani Timothy Dolan u Robert Prevost, Peter Turkson mill-Ghana u l-Kardinal Awċi Mario Grech li hu figura ċentrali fis-sinodalità tal-Knisja. Fi Pjazza San Pietru diġà bdew jinġabru xi Pellegrini. TVM News taqsal lil xi wħud min jaħsbu li sa jkun is-suċċessur ta' Pietru. But we're hoping they're choosing someone a little bit younger this time. I think it's Parolini. But Pizzaballa is a pretty cool name. So I hope Cardinal Tagle from the Philippines or Cardinal Zuppi. I prefer to Tagle. Maybe Cardinal Tagle. Dolan. I think a more liberal pope is needed. U komunità sħiħa ta' kollaboraturi li jieħdu sehem fil-proċess tal-konklav inkluż koki, infermiera, xufiera u tekniċi ħadu ġurament ta' segretezza. Il-kardinali se joħduh l-4 qabel jingħalqu l-bibien tas-Sistina. Fl-10 ta' filgħodu hawnhekk qudiesa fil-Bażilika ta' San Pietru mbagħad wara nofsinhar għall-ħabta tal-4:30 wara nofsinhar il-kulleġġ tal-kardinali se jkun qed jitrasferixxi ruħu proprju lejn il-Kappella Sistina biex jingħata bidu anke għall-proċess tal-konklavju. Fil-għaxija wkoll jittieħed l-ewwel vot u naturalment hawnhekk fil-Vatikan stennija wkoll għall-ewwel daħna. Andrea Rossitto għal TVM News mill-Pjazza tal-Vatikan.